b'55% tal-voti il-Partit Laburista għamel rebħa elettorali kbira. Fil-fatt il-Partit Nazzjonalista ġab 43.7% tal-voti, l-Alternattiva Demokratika 0.7% u partiti oħrajn 0.6%. Il-Partit Laburista rebaħ 8 distretti minn 13 fl-elezzjoni ġenerali tal-2017, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista rebaħ il-maġġoranza ta' 5 distretti. L-ewwel distrett ra 57.8% tal-votanti jażlu l-Partit Laburista, filwaqt li 41.2% għażlu l-Partit Nazzjonalista. It-tieni distrett kien l-iktar wieħed b'saħħtu għall-Partit Laburista li rebaħ b'71.4%. Hawnhekk il-Partit Nazzjonalista ġab 27.5%. Fit-tielet distrett 68.8% f'dawl il-Partit Laburista u 29.9% taw il-vot lill-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista rebaħ ir-raba' distrett b'67.2% tal-voti biex il-Partit Nazzjonalista rebaħ biss 31.5%. 65.3% tal-votanti tal-5 distretti votaw għal-kandidati tal-Partit Laburista u 33.6% votaw għal-kandidati nazzjonalisti. Ħarsa lejn is-sitt distretti ukoll turi rebħa Laburista ta' 59%, filwaqt li 40.1% tal-voti ingħataw lill-Partit Nazzjonalista. 57.4% tal-votanti tas-seba' distretti ukoll għażlu l-Partit Laburista, hawnhekk 41.4% ivvotaw għall-Partit Nazzjonalista. It-tmien distretti intrebaħ mill-Partit Nazzjonalista li kiseb 52.7%, il-Partit Laburista hawnhekk ġab 45.7%. Id-disa' distrett kien it-tieni l-iktar b'saħħtu għall-Partit Nazzjonalista li kiseb 57% tal-voti. Min-naħa l-oħra l-Partit Laburista hawnhekk ġab 41.4% tal-voti. Ngħaddu għall-10 distrett l-iktar b'saħħtu għall-Partit Nazzjonalista li kiseb 59.6% tal-voti. Dan filwaqt li 38.7% tal-elettorat ta' dan id-distrett ivvota lill-Partit Laburista. 55.2% tal-votanti ta' 11 il-distrett għaddew il-fiduċja lill-Partit Nazzjonalista biex hawnhekk il-Partit Laburista kiseb 43.2%. Fit-12 il-distrett il-Partit Laburista kiseb 47.1%, 51.3% jintrebħu mill-Partit Nazzjonalista. Iżda fit-13 il-distrett dak ta' Għawdex il-maġġoranza tal-votanti f'dawl il-Partit Laburista dan kiseb 51.1% tal-voti, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kiseb 48%.